Proset, ħafna, prof, vera publikazzjoni vera sabiħa. Kif mod fil-lecture, right? Mux ħalli, ħalli. Imma għadina publikazzjoni anki ritratt u l-qaxra u il-pittura. Mux xol italjan? Tidere, Properzio, Properzio. Ma tan xina familjari mal-poezija ta' Properzio, prof, nammetti, ma n-immagina li hija interessanti u kol. Jaw, sibċa ħaġa? Le, xinti għalliet il-bookmark għaw bekku. Ma skuza, dawk biex ma taqromx, da. Ma jemma ma taf taħt iktib, ma l-lower mort fuq, u mux kellina. Direttament ġifi. Is-soddisfazzjon tal-imħabba. Fejn hija din? Din hija poezija ngħidlek, għaratin iktib il-poezija numru 15. Sewwa xaħ. Imbierek jien. U lejl ta' dija bajda għalija. U jint, ħelwa sodda magħmula ħinja bil-prezenza tal-qalb ta' qalbi. Ma tafux jiktib. Properzio mandi, liftu wkoll, mhux traduzzjoni mhux tiegħek. Isma' jien naħseb da' l-poeta vera naħseb jappella ħafna l-istudent ukoll. Għażmin tal-lum żgur. Ma. In pereżempju meta kont tistudjaw il-Latin qabel, il-seminarju, kont kien ikollhom il-Properzio. Kieku kellna ħadd ma kien ikompli għal saċerdoti. Imma ta' minn irġgħu ninkluduh, prof, naħseb biex nattiraw issa m'għadniex iktar ikunu tfal, eżatt, peress, imma l-Latin tiegħu kif inhu huwa diffiċli. La huwa diffiċli u laqqas huwa ħafif, ma niġġa'. Pereżempju, kif jinstema' din il-poeżija partikolari? Omer felicem nos noxo mihi candida. Felicem? Felicem, felicem, ma xin ħanajdek it-tal-lim. Għajt il-seminarju issa. L-seminarju biċċe. L-Ingilterra bil-ke, Monsignor Colera bil-ke, Zimbabwe bil-ke, u bella fl-ħar bħar, ġi bil-nofs. Professor Vella bil-ke, bil-ke. Eżattament. Bella, imbirek jien u lejl ta' dija bajda għalija. Umbati skom. Et otu lektule dalikis fakte beate mejs. U jint helwa sotta lektula. Eżattament. Diminutif ta' lektula. Diminutif u endir. Endir. Sodda zaħira u sodda helwa. Sodda zaħira u helwa. U intima raħsa. Bira, bizzejet. Ma intima. Għalek, għame, zaħira, intima. Ma mula ħinja bil-prezenza tal-alta qalbi. U baċijat, kem klimed na. Kwa multa posita narramus verba Lukerna. Lukerna, bil-lampa ħdejna. U kem t'abadna meta dawl intefa. Quant'acque sublato lumine riksa fuit. Riksa fuit, taqbida ġlieda. Tal-imħabba. Fakkar li fil-rikxu. Fil-rikxu, għax issa t'qabdet miegħi. Għax issa t'qabdet miegħi. Ja, ma semmu ix. Sidra mikxuf. Għax nistitaj. Kif jgħi, u għax nistiprof, kif jgħi damme. Nammodu nudatis mekums luktata papillis. Nudatis papillis. Nudatis papillis. Issa traduzzjoni għara mbata. U xi kultant mottija blibsa għadditni bizmi. Kultant Mottija blibsa għadditni bizmin. U bad klima fetħitli għajnejja li kienu nalqu fraqda u qalet. Si kien l-ente jaqes? Ek biret li jint torqot. U kif jistaj riqet meta dan hija suppost? Ma. Semmina ħaxa ħaxa. Jistajgu, jistajgu. U bad ikompli kem bidilna dirajna b'tanni jimbidel. Kem bows min tijaj dan fuq xuftej, kem bows min tijaj kif jajda. Quanto moskola sunt labris nostra morata tuis? Moskola, bows. Isma jena naħseb li tamin. Għanzi għandi di aħjar. Misna namlu xaħġa b'dan l-iktib. Namlu xejdu la. Nedija, eżattament. Issa, għan jekx namel. Issa nkellem l-Association, il-Malta Classics Association, il-Komitat. U jekk jaċċettaw u ma mandom xaħti ma jaċċettaw xie. Inkelmu ftit il-Leavings on Campus. Hemm Defni Pija u hemm Mistrixa Kamilleri. Inkelmu għom. Aħjar li jom daw it-Taljani għalu li sa jiġu għaw Malta, timurru għam t-rettu, jiġu l-Kavalleri ta' Malta. U kol, l-Kavalleri. Biex jgħamlu dit-nedi, jgħu maġem xej. Enti għattajt għall-Akkademja Properziana del Subazio, ġi għu ma importax namlu għahna, namlu għahna namlu għahna, namlu għahna, namlu għahna, namlu għahna, namlu għahna, namlu diskors fuq Properzio. Mbagħad pereżempju, mbagħad iġibu xi attur jaqra xi parti bil-Latin u parti bil-Malti b'produzzjoni tiegħek, mbagħad ngħidu, pereżempju ngħidu lil Dr. Nicolas Vella, il-Head of Department of Classics and Archaeology. Nicolas Vella hija m'eżgħux kemm issejt li naħseb jien jinqala biex jagħmel dak. Kont talmu wkoll iktar u iktar. U mbagħad ikollna ftit impitu da u isma' xejn xejn prof fanti xejn xejn forsi anke jirnexlek diħ.
Franța și Cotba. Aia mi-e Paulet Dar. Da, n-am luat da, și da, mei, da, de tal de lieti. Cum ne condihea nici... Fetta mea del mei. De tal de lieti, insomma, sa avemo și mchin, le, și mchin, fei, i tider, fei, de... Fei, Victor, tesorir. Fei, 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 Victor, tesorir, da, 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 da. No, da, anche il muo, da, anche il muo. E a metà d'anno? E sa metà, e sa, ne, mi sono campus, normalmente con l'uorgimata a usso. Sì, giornata fosse di che il cima. Taie? Forse un po' al hat, taie. Il hat, con sabi. E tu sta a usso? E tu sta a usso. Taie, non lo vedi. Lo fesci? Essa, so, il hin. Essa, la ha, as bici c'è tal play tana, per esempio. Essa, a bad time. Ma stenda, sì. Nulla regola sine exceptione. Ora, me la tici a di darba. Dice, bel forza. Presente. Dai, prof, me la namlu vek. Halli fidei anche l'anda xej nel mistri xa kamilleri. Issa għana jindek karti tu xa jikta. Ma għandu mi ġu ta' creative channel. Ija, prof. Ħaxa fuq television. Ħaxa sabiħa. U fuq propenso, kod, da. Ġifiri, fuq pacenzi jessa, da. Ġifiri, ġifiri fuq, da. Mela, mela. Ma konx ta' fe. Jek għan għamlu, ma għamlu xej, jek għan għamlu l-lonċ, kif ħagġi fil-ta' television, so, skużani. Importax, dik ħat kun intervista, u dak ħaj kun t-nedija, u t-nej, sejnu xoċin, da sekk. Ma konċ nafu. U wissa waslu biex jaslu, ta? Jek għan għamlu għaxorta, u jek l-dek. Għamlu għaxorta. Xieġ firri ġifiri sarru, ġajin nissa? Paġed. Jek għan nekk lekċer, da għad. Nofsi joħra, ta? Inti waraj għandek lecture. Issa għana prof għana nsib xie b'sirti ta' adattati għal lecture. Mela, ħanħallik prof. Ok, karti, grazie għafna. U proset, u isma ma' s-sala jkun għafna televizja ta' Creative Channel għamal da' xie promozzjoni għal l-lonċu kol, mux għal ktib bis. Ħalli fidej, jessa najdi għom ta'. Saħħa prof. Ciao, good luck. Bye. Tiħor u kod, rridu nitilqu. Għax, grazzi għax-xedju li organizzajt inti, Sinjorina, alright? Satejn oħra rridu nkunu n-naħa l-oħra fa' Malta. Ujku, inti, ma qattar satejn għanti l-hairdresser tal-makeup, konna l-organizzaw rwina mu tiħor. Turfu iġviri s-satorti għajdi. Mux s-satorti għajdi. U menu dal-ħala ta' għom jgħu, insomma? Menu, mela ma qrajtu x-skripti tajtek. Kelli x-ċansu għandi wisu x-namel palissa. Anyways, il-professur Orazio Vella jisum. Professur ta' xiex eżattament? Tal-Latin u tal-Grek. Ej, maħi, da mux dak li kien jgħallmek il-Latin, għad li għaw il-Qassis. Eħe, kien jgħallimni, imma mux Qassis, u nerġa' lek kif uqrajt l-iskript kont kont taf kollox. Tlaqna, mexxi. Professore Vella! Professur Morse, l-immaġina. Ekku, mi Creative Channel, prof. Għazit, nara minti xmaqqa, ta' Dini għadjana, kamera presenta l-program. Għandi piacere. Għandi piacere. Naħseb li maħħa korrespondenti. Ekku. Isma jina ma tantċek dik mirta, u li ta' ma tkunu komdi. Tajja bizzeja, prof. Merranġaw tinkwet ta' xejn. Tajja xie kafe? Daqs li kieku ħanaġ luftit, prof. Għax daqxajn maġlin. Ta' u pacenzja, għadjana, hi. Murtar ma billes. Jema li fidi. Tajja. Minem ħat iġbet? Iva, maħjara u. Mela prof ħaj poġi bil-edraw jienaw. Xeħar tiġbet minn din naħra jtien? Nemmek jedda problema. Għala problema. Għax problema? Mala. Xeħar tħalli fidejja? Allura, meta ħajde fuq television dal-program? Il-program jidder il-kurnar ta' 2 fil-disa' un-nofs ta' fil-axija, b'repetizzjoni la' da' 3 ta' fil-11 ta' fil-ħodu, bħala ħenijiet tajjeb ħafna, prof, specialment dak ta' 2 għax prime time. Raħ xejn Creative Channel, prof. Imma narax television. Ma tħobbux imma? U fil-pożizzjoni tiegħi nara dinjitużi nara kotx imbarak. Tixtaj tħażin kieku, prof, għax vera hemm daqsxejn tal-imbarazz fuq il-television. Ma nassigurak illi l-programm tagħna huwa programm serju ħafna.
U tantu hekk li qed ikollna feedback tajjeb ħafna mingħand nies ta' ċertu stoffa u kultura. Ma min huma dawn? Nies ta' stoffa u tal-kumitati tal-festi pereżempju. Dawk li jorganizzaw il-banet u hekk u da' monsinjuri u qassisin. U allura hekk u tajjeb għal dawk tajjeb żgur. U mhux tali hekk, prof. Lesta jien. Ara prof, biex nispjega lek fuq se jiġri mela issa, għall-ewwel se jkun hemm Diana fuqek sewwa. Diana, ma tkun fuqek. Ma tkun qed tiġbed jiġifieri bil-kamera fuqek. Differenza ngħidlek hija x'kien ikun mara b'tux biex jintara Diana fuqek. Ma fdemniex da prof, ma fdemniex. Ma ħaddiċ għaw. Min Diana? Umur lem dik indorrija. Dorrija. Dorrija tabla? Ija ħasra. Mela, mela, mela. Mhux aħjar nibdew? Jara prof, mela, aħna għajna unek propju biex nitkelmu fuq dan il-ktib. Prepuzio? Ox prepuzio, prepuzio? Properzio? Alright, properzio, alright. Nekx għalfejn tiplani, prof. Tajjeb, u xie tajdinna fuq da properzio għallu? Mela, abbenizio, biex nibdew bil-bidu. Dana 10 snin iglu, kien għaw konferenza internazzjonali għaw Malta, u professur Taljan talab din għamil traduzzjoni għal Malti. Naħseb jiena ħassaqsin jissa minn kien dan properzju. Ma taċ nafu fuqu, nafu biss li jiex fi żmien l-Imperatur Awgustu. Skużani, taħan interrompi, naħseb aħjar ngħidu din waqt l-intervista. Veru prof ta' peress nibdaqxej maġlin ngħidu waqt l-intervist issa. Kif tridu? Tajjeb, Diana nistgħu nibdew jiġifieri? Iva. Tajjeb, white balance ħadtu? Iva ħadtu. Ma rajtekx tieħdu? Ma ħadtu ta'. Żgur mal-ħajt naħseb. Kemm ninħaraq, meta ma tafdanix? U żgur l-ewwel darba li sejti hu l-white balance imbagħad tispiċċa ġimni daħna. Isma' fuq x'qed tittajdu. White balance xejn prof, ħanu ħadlok karta menaw. Stejn daqsxej għax hemm għandi n-noti jiena fuq Ta' tekx ċek, ta' prof, karta. Ok? Ejja ħammexxu. Mod, Diana, l-rabja kollha. Tibqax hekk hemm xi problema. Xejn prof, imma llum il-kamera persin tagħna daqsxejn bil-bjambo kif qed tinduna. Isma' naqtawha ta' jiena għandix nagħmel nofsi oħri timmur nagħlem. Għandek lekċer, mela. Toqgħodx naf mela ħjar ngħidu ftit ta' hi Diana. Nistgħu nibdew jiġifieri? Iva, and rolling. Għallu l-fussa saqsin, eżatti. Issa nimxu mal-lista tibżax. Ma din naħsebu. U Iva ma dik tajjeb. Tajjeb, nistgħu nibdew? And rolling. Tinsem il-kom, nil-qalkom għal-programm ieħor nitfa' letteratura. Illum se laqgħukom ma' professur Orazio Vella, professur ġewwa l-Università ta' Malta, biex miegħu nitkellmu ftit dwar pubblikazzjoni li wasal biex inieri. Properzju elegiji. Iżda qabel xejn, prof, tgħidilna xi ħaġa dwar il-karriera akademika tiegħek? Mela mhux qed imxi fuq il-lista. Iva, ma mhux aħjar nittroduċi ftit l-ewwel ngħid jien. Djan nista' nibqa' għaddej? Naħseb aħjar nerġa' niddu affar. Sabtissima trinità. And rolling. Inser bil-kom. U nil-qakum ma' program iħor nitfa' letteratura. Illum se laqgħukom ma' professur Orazio Vella, professur tal-Latin ġewwa l-Università ta' Malta. Miegħu se nitkellmu ftit dwar din il-pubblikazzjoni li wasal biex inieri, Properzju Elegiji. Iżda qabel xejn, prof, xi tgħidilna dwar il-karriera akademika tiegħek? L-ewwel nett nixtieq ngħidlek li jiena m'iniex professur tal-Latin, jien professur tal-Latin u l-Grieg. Katz. Katz, lala, tajba kienet. Tajba xejn, nidder isni ma ġejċi preparat għal-program, enerġa unohduwa. Rowling. Insel minnkom, nil-qakom għal-program jihor nitfa' letteratura. Illum se laqgħukom għal-professur Orazio Vella, professur tal-Latin u l-Grieg, ġewwa l-Università ta' Malta. Nirringrazzjaw kalli l-ħajt li stedina tagħna prof. Prof biex nitkellmu ftit dwar din il-pubblikazzjoni ġdida, Properzju Elegiji. Iżda qabel xejn, prof, xi tgħidilna dwar il-karriera akademika tiegħek? Issa jiri nallimgħu 25 sena il-Latin u l-Grieg. Però qabel kont nallem fl-Università ta' Rhodesia l-istess il-Latin u l-Grieg imma l-Suwed
Umbat dik l-università saret l-Università ta' Zimbabwe. Lura Malta, fl-1989, kienet ġejt mitlub narġa' indaħħal il-Latin u l-Grek. Prof, naf li kellek karriera akademika mħawra u brillanti u naf ukoll li kellek diversi pubblikazzjonijiet. Iżda din dwar properzju hija unika u speċjali. Għalfejn? L-ewwel ngħid kienu huma jiġifieri l-Akkademja Properziana del Suffazio ġewwa Sisi li talbitni nagħmel it-traduzzjoni. Dawna jilaqgħu skolari kultant żmien biex jiddiskutu l-properzju u mbagħad jippubblikaw diversi papers u xi żmien ilu bdew jagħmlu traduzzjonijiet flimki oskuri tad-dinja. L-ewwel ma bdew bil-Ċiniż u t-tieni traduzzjoni kellha tkun diktana bil-Malti. Lili qaluli tittamela fi żmien sentejn. Allura x'għamilt jiena? Għoddejt kemm di paġni f'din l-edizzjoni, kemm ġranet f'sentejn, iddividejt waħda b'oħra u għatmela biex investi irid nagħmel żewġ paġni kull jum. Traduzzjonijiet mill-Latin jiġifieri. Mill-Latin oriġinali bl-ebda tradizzjoni oħra. Ħlief kont nuża dana id-dizzjonarju Lewis and Short, dak biss. Ħaġuha short dak għax mdaqqas. Imma Lewis. Importanti. Prof, xi tgħidilna eżattament dwar il-dawk li pproduzzjonaw dan ix-xogħol, din huma eżattament dawn? Dawn huma tal-Akkademja Properziana del Suffazio ġewwa Sisi. Xi Franġeskani nimmaġina. Mhux Franġeskani, Franġeskani. Professuri bħalna. Ma nimmaġina li din hija l-ewwel darba prof li dan il-poeta ġie maqlub għal-Malti u xiex hekk. Mhux hekk, ngħidwa kif inhi, ma tantx huwa xi poeta popolari dan. Għal-beneficju ta' n-nis li għedin jarawna mid-dar, ta' jidinna xaħġa aktar dwar properzju? Ma ta' nafu fuqo ta', ma li nafu huwa li twilet fas-Sisi, fi żmien meta Ottavianu, li wara sar l-Imperatur Awgustu, kienet jagħmel gwerra ċivili kontra Marco Antonio. U mbagħad bħala żagħżugħ inbagħat Ruma biex jibda l-ħajja pubblika tiegħu. U ntaqa' ma' nies kbar bħal Virgilju, Orazju, tajjeb, però ntaqa' wkoll ma' nisa fosthom Kintja li fit-traduzzjoni tiegħi ġibta bħala Cinzia. U jgħid li qalitu u rebħitu u ddedikala partita mid-design poezija li kiteb li qasam f'erba kotba u daw kollha fil-metru elegjajku. Prof, mela ċertu xek u korreġini jekk jinżbaljat bejn il-poeta Properzju u l-poeta Catullu, għax hekk biri sejjer żball anke l-poeta Catullu kien waqa' taħt is-seħer ta' Mara. Lesbja kien jisibha? Eżattament, eżattament. Imma il-każ ta' Catullu kien iktar turbulanti ta'. U ftakar li Catullu ġie qabel Properzju. Iva, dana Properzju jgħid li waqa' taħt is-seħer ta' dina Kintja. Anzi, b'eżatt jgħid li Kintja rebħitu b'għajnejha. Kintja prima suis miserum me capito kellis contactum nullis ante cupidinibus. Cinzia kienet l-ewwel mara, li rebħitni, miskien jien bajnija, jien qabel qatt ma kontem anqal b'ebda xewqat. Prof, semmejtilna l-poezija elegija. Tispjegalna ftit iktar dwar il-metru użat. L-elegija hija alternazzjoni bejn eżametru u pentametru. Eżametru huwa vers ta' 6 isin, pentametru vers ta' 5 isin. Drammaturgu popolari Ingliż kien jikteb mhux ħażin fil-pentametru, taf għal min qed ngħid. Cut. Paċenzja prof, ma domandi hawnhekk jien nagħmilhom. Ta' ma jina ħassejt. Nipprovajt nur ir-relevanza tal-metru għazmin tal-lum. Inti garrejt tanta x-iddevjajt mill-lista, issa hemm mill-lista nimxu mal-lista, ta' paċenzja. Finu l-ka ħaġa li qiegħda nara li forsi mhux kulħadd ħajifhmek. U inti taħseb li ma konx ċar biżejjed jien?
Ajarna ġaw noħdu għal-prof taħx l-għamma femmetek ziħana jem ċans kbir li l-anqas għal-ismi d-darmu ma sejf. Tal-għan asfodna fija Shakespeare, għazjaj. Isma laqta, għata, jina sar il-ħin dal-għat immu. U għija prof mux malajri, għasra kem se għandu modin. Ma tistax ta' tixi eżempju? Iba, jina kont san uffriglek illi immur fuq il-bord, un ispiega ħjar emmek. Tajjeb, Diana, xin u me prof iġbet fuq u bis, taħi? Ok, għalli fidi. Fidejk prof. PowerPoint ġilu su prof. Ekku, mela, nistaw naqraw l-ewwel żewġ versi. Kintja prima suis miserum me capito kellis, contactum nullis ante cupidinibus. Ma dik retta me xie effett fuq kif kienu jaqraw il-poezija, jew? Inti laqas tajtni ċans nispiċċa. Skużani, prof. Mela, kif kont ta' nispiega fuq kull vers għandkom sinjali l-ewwel sinjali fisser illi vokali ta' taħta hija twila. It-tieni sinjal tfisser illi vokali ta' taħta hija qasira. U allura jinsa narġa' naqra dawk iż-żewġ versi b'tali mod illi vers, ċoe sillaba ħadd tkun twila, l-oħra qasira, l-oħra qasira, u hekk sa tisimgħu ir-ritmu propju kif properzju kintenzjonah. Kintja prima suwis miserumme capito kellis contactum nullis ante cupidinibus. Ġifieri r-Rumani kienu jaqrawhom daw. Eżatt, skont il-metru eleġajku. Kieku kienu kollha eżametri kienu jkunu bħal tal-Eneide ta' Virgilio. Ma ngħidu kif inhi prof. Inti fit-traduzzjoni tiegħek ħadd shortcut. Użajt il-proza minn flok il-versux. Għax taħseb inti jina għaluli biex nagħmel traduzzjoni fidejla. Biex tagħmilha fidejla tagħmilha fil-proza. Mela tkun tindel inta fil-poeżija, stenna xejn. Ara ma taħsibx li ma jafx nikteb poeżija jiena wkoll, jiena poeta. Orazio, tnejn kien hemm Orazio, Orazio Flaccu, Orazio Vella. Qed nifhem. Prof, tista' tagħtini xi eżempji oħrajn jekk jogħġbok? Mela, ħadd kompli naqra bl-istess ritmu l-bqija tal-istrofa. Tummihi Constantis Deiecit Lumina Fastus et caput impositis pressita morpedibus donec me docuit castasso dissepu ellas improbus et nullo vivere consilio. Eimihi iato tofuror hic non deficit anno, cum tamen adversos, cogur ha bere de os. Isa kantalina, insomma. Kantalina. Xkantalina o muzika dik, għalzi biex najdla kienet komponejt wahda propju għalija. Titi kantaħirek a cappella. Kat. Sufux għalik prof, imma ma naħsibx li għadija tajba. U issa la waqqafna ħin, għamli daqxejn rewind, ħana radik il-biċċa fejn kisirni l-prof. Xin għalli biex natieħ ċans jispiċċa, ħana rek biex possibbli waqt l-editing naqta għal-barra, jekk le, ħana rġaw noħduha. Issa affarijiet daw kif jagħmel dan. Kemm hu pittma dan direttur li għandek. Lek taħdem miegħu dak. Sa tġelli għaxar snin. Allura nimmaġina jiena it-tallim tis-sena tal-kamera persi inti hu. Dik l-esperjenza ta' tal-libta. U ngħidlek id-dritt jien kont l-università wkoll. Għax kont nistudja il-Latin. U instess kont tal-libti. Bis-serjetà. Mela. Tajtek parka tajba. Mela, jien vera kont inħobb tal-Latin. U ngħidlek id-dritt jien stess insistejt biex nagħmlu programm dwar xogħolhom. Ej sorpriża din. Allura ngħid jiena, kif spiċċajt kamera persi? Sfortunatament ma nistejtiex u l-università u kien għalbaqa li l-aħħar sena biss. U għaliex waqaf? Dak kien żmien kont moħħirri ma titqajt ma' Vanni u ħajjarni biex imur naħdem hija xu kienet jispiċċa l-aħħar sena tal-communications. Raqija miegħi niftu kumpanija, mbagħad naqlaw ħafna flus jingħad ukoll might as well. Bil-Malti, oġġi kal frisk.
Insomma, tataċ qalbek, jasal il-moment istudja il-Latin imqalb il-lej. Ok, dik il-bicċa nistaw naqtaw għal-barra, ta? Nistaw nkomplu. Għala, mux fej wasalna bil-domandi, xkur wahda? Allora inti ħatħallin nikkanta. U somma tarax, prof, nħallek tkanta. Jien nasib li jdija dajba, ta' talan asra xaġa mux ta' s-soltu. Jana, ma' nafx inti, korrekt, ma' jien il-program ti għaj nishtiq nżomlu l-standard. Allora xma ta' miex bicċa xo? ħallin nikkanta, un baħt, aqta, dik il-parti li ma' triċ. Kos, għandu raġunta? Inti ma' triċ li kellek lekċer, mela marrit lek laġla issa. U inti nsejt kem domna nistendewk biex tfittex dik il-parti fej skont inti ksirte? Ntawlu l-sinna u koll ġeveri, jessa, prof. Eja, għan uħdu għal-parti, għaxak taħandu mun argumentaw. Inti ħaxi promotion minn kamera personal direttur jaqaw? Jek ma tħalli xie kanta, ma nibbax nġbat aktar fuq għakfit. Kanta, prof, kanta, kanta. Kanta. Mux sentellaw kell Eurovision, kanta! Il-trit, prof. Nista' nibda? Iva! Kintja prima suis miserumme kemito kellis contactum nullis ante cupidi nebus tum mihi constantis deiecit lumina fastus et caput impositis pressit amor pedibus donec me docuit castas odisse puellas improbus et nullo vivere consilio ei miam toto furor hic non deficit anno cum tamen adversos cogor habere deos. Korrida ti għafawnek, jessan stan komplu bid-domandi ti għajek jħosbo? Zijet! Tidġ ma tħobbom xie klassiċi da su l-borġ. Mux ma tħobb xie klassiċi, prof. Kmenti, serjament, taqseb li jem xaħatem barra li jinteressaħ juqat jisma li jilek tkanta? U ma bella tim biex kompli taċċa lingua morta. Lingua morta? Għalla tifim għallura? Xiex? Lingua morta, mux frazi bil-Latin. Titkellem biha. Mista dak mandu xaqsam, il-punt kollu li ma jinteressa li l-ħat juqat jisma li jilek tkanta. Issa nisaw kublu il-program jax ħatibda taqbis. Imma l-menu, ħalluni nesprimi ftit ruħi. Ekk jew hekk ftit fada l-ħin, dan huwa l-mument. Ok, so. Nesprimi ruħek, ejja poġġi bil-qiegħda u esprimi ruħek hawnhekk, tajjeb? Ħallek fan. Se tagħmel waħdek hemmhekk? Ħad tkun waħdek. Ħallek fan. X'ħalleh, qed qed iġġenani. Il-programm aħna mhux dejjem nalquh bil-mistieden tagħna. Dejja. Fejn se niderien? Tinkwetax, imbagħad niffilmi għalhekk fl-aħħar, ikollok ċans tidher. U inti nisan kun nafse tajdilom? Dal-waqt kun taf. Taċ se najdek. Jak bxie mot jow jħor dak li se tajt, se jġibni fl-inkwit ma l-autorita ta' xandir, għasqazilek il-barra. Iċċel sura ma naħħawix. Fit teatru forse ma fit televizjon li ta' prof. Eja prof, ibda t-tġibni. Nista' nibda? Kollu tija. Ħabib, naħseb hemm xi ħud foskom jaraw ħela ta' żmien li wieħed iqgħod ta' ħajtu jistudja l-Latin u Grieg. Nassigurakom li mhuwiex il-każ. Anzi, nisħaq illi d-dinja ilha sejra lura meta intom u lidhom u lidkom ma battuhomx iktar l-iskola sekondarja jitgħallmu l-Latin u Grieg. U d-dinja li tsejra lura mhux biss fl-edukazzjoni, imma wkoll f'kull aspett ieħor, inkluż dak morali u soċjali. U xi ngħidu għall-Malta tagħna, l-għażiża Malta tagħna, ma taħsbux intom li morna lura bħal granġ f'dawn l-aħħar 50 sena. 50 sena ilu aħna konna nistudjaw il-Latin u Grieg, jien pereżempju s-seminarju. Hemmhekk konna nduqu l-istruttura mentali kienet id-disċiplina li tagħtina
Sintassi u l-grammatika latina biex imbagħad inkunu nistgħu nesprimu ruħna mhux biss bil-penna imma wkoll bil-fhom. U konna nsiru adulti serji, ċittadini dinjetużi tal-pajjiż. Mhux bħallu. Illum ħloqna diżastru fl-edukazzjoni. Ma tarawx, ma jafux iktar grammatika. U jien fl-Università ta' Malta nidħol nallem il-Latin x'Latin Latin nibda nallem il-grammatika Ingliża minn flok. Laqqas jafu jiddistingu in-nom minn aġġettiv, is-suġġett minn oġġett sentenza. Imbagħad jitolbuhom jikbu l-essays, ħalli imbagħad jagħmlu l-eżamijiet, ħalli imbagħad jiggradwaw. X'gradwazzjoni dik, x'parġ minna tfisser dik, meta laqqas għandhom il-ħila bażika kif jesprimu ruhom. Ħira li tiġi mill-istudju tal-grammatika. U x'e ngħidu għall-kultura? Kieku kulħadd jitkellem fuq il-kultura llum, anke qiegħda fuqhom il-ministri u l-politiċi. U qed naraw ukoll kulħadd jiġi jitkellem fuq il-kapitali tal-kultura ilna snin nisimgħu fuq għadika. Imma inti qed tismani jekk inti m'għandekx kultura klassika, x'kultura għandek? Jekk inti qatt ma smajt Perikle, qatt ma smajt Pomboméru, Sofokli, Platun, Demostene, u fost il-Latini qatt ma smajt Ċiċerun, u Lukrezju, Olivju, Orazju, Virgilju, Properzju, jekk inti qatt ma smajt fuq l-istorja tal-Grieg u Romani, fuq il-filosofija, il-letteratura u l-arti tagħhom, kif tgħid li inti bniedem kolt? Kif tajt li inti għandek il-kultura ġofi, kultura għandek imma kelma li tfisser kif tiġġenera l-flus dak kollox, li tintu għal-kultura naħejtu la ruħa. U xi ngħidu għall-Knisja li kienet fl-antik id-defenditriċi tal-istudju tal-Latin fl-iskejjel tagħha. Anke llum il-Knisja għandha tkun konvinta minn dan fuq l-użu tal-Latin u tal-Grik. U tal-istorja klassika u dil-konvenzjoni għandha tgħaddiha l-istur mastrijiet u l-ġenituri ta' tfal huma u jażlu s-suġġetti meta jagħmlu mill-kurrikulum nazzjonali. Imma ma naħsibx tali knisja konvinta. Le skonvinta, konvinta, m'intom x'edin taraw, daw li qed iqazzu issa. Taħsbu intom illi huma jafu l-Latin. Morru għall-festa tar-raħal. Ħtajjeb kieku bil-Latin, baqgħu bil-Latin daw wara l-Konċilju Vatikan it-tieni, imma daw ma jafux x'inhu ma jgħidu bil-Latin. In-nomine Patris et Filius et Spiritus Sanctus, flok in-nomine Patris et Filji et Spiritus Sancti. Jekk mhux ukoll jippoża biex ikanta t-tedejum u fl-aħħar it-tantum ergo. Laqqas jaf rotti sali bil-Latin, mela dik qudisha tgħod bil-Latin kollu. Imbasta għandhom il-liġi kanonika, liġi kanonika li teżiġi il-qassisin għandhom ikunu jafu il-Latin. Arħi naqtawa fil-qassin. Imma nagħti tort il-ħadd minnkom li tiġu għaw taraw niqisni fedin il-kanta l-properzju u naħli l-ħin tagħkom. Imma ħaġa waħda ngħidilkom it-tort ma teħlil dawk li tawkom edukazzjoni ta' medjokrità. Edukazzjoni li tfisser ħafna aħjar li tqassam it-tebris lit-tfal milli tagħti edukazzjoni serja. Edukazzjoni ta' valur didattiku, valur morali, valur universali. Tajba kienet. Ara l-aħwa, ħobu xorkom, imbagħad qalbol minn warajkom. Għal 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 Tamilli xek, please. Il-parti tal-pritka, u anka dik il-bicċem minn barazz tal-kan, taqtaħħom lil-barra, ma rridomx fil-programm tiegħi, fint? Ma tnara jew waqt li tiġi. Qed
Din kvetani, Diana, aș fu atleti din mankunx mi aki jena, nas gux. Atman afrika li program da sek tan nek. L-unika ħaġa tan nek tal program uwa inti, xkultaf. Smeġġan li xaħġa l-lum għilek tajjarni għaw taqla li xġan. Nif kif għafna li għudib il-prof. Vera, mis-sek t-istin. N-istin, xaħġan. Ma, ma stanneċ li nuqodlu backing vocalist u għat li għudkun etikan ta' unik. Le, imma motu manjer kif t-trattu minni. Mara s-sanajlek, il-prietka u l-kant jem se jibqaw. Għax vera nti d-direttur imma jien niddiġri xie dermadiġ waqt li ditik, issa pakja kol xie ħammorru, għax un bata jgħajt li, li ħana s-sotar tanna għall-ohra, għana ma terġa xie tawa l-insinek maħattiħu li jmiss, sorraj, u jinda fil-karotza u jek tajt kaj muħraw nħalli. Diana,